Il-ħidma fuq miżuri favur il-kontabilta mill-politiċi hija weda oħra li qed titwetta mill-Gvern. Dan anke fid-dawl li ta' spiss nisimgħu kemm il-poplu quddiem sitwazzjonijiet differenti jasal f'punt li jkun se jitlef il-fiduċja fil-politiċi. Iżda issa l-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna, ġifieri l-Parlament, se tissaħħaħ permezz ta' liġi li kif jispjega Deputat Prim Ministru se tkompli tgħin fit-tisħiħ tad-demokrazija f'pajjiżna. Li ħatkun landmark fis-sens li għall-ewwel darba għalkemm kulħadd kien ilu jitkellem fuq snin twal anke l-amministrazzjoni ta' qabel kien ilu titkellem fuq 20 sena, aħna nagħtu awtonomija lill-Parlament, jiġifieri li aħna ħanamlu separazzjoni tal-poteri, il-Gvern ħajċedi mill-poteri tiegħu biex jagħti iktar awtonomija lill-Parlament. Nemmnu li hemm ħafna vantaġġi din dak it-tip ta' weda li jagħmel il-Gvern iġġib iktar b'saħħitha l-proċess tad-demokrazija. Abbozz ta' liġi oħra li se titressaq fil-Parlament it-tnejn hija dwar l-istandards ta' etika għal membri parlamentari. Liġi li wara sensiela ta' gvernijiet nazzjonalisti li naqsu li jresquha se tara id-dawl b'numru ta' prinċipji. Waħda li jkun hemm bil-miktub standards, regoli ċari ta' etika li jridu jiġu segwiti mill-membri parlamentari kollha. It-tieni jrid ikun hemm il-monitoraġġ ta' dawn u t-tielet ikun hemm ukoll pini stabbiliti għal min ħajkun jikser dawn il-kodġi ta' etika. Naħseb li qatt fl-istorja tal-Parlament Malti ma kien hemm daqshekk abbozz li jikkontrolla, jmexxi u jikkoordina u anki jġib taħt ċertu lenti ix-xogħol u l-imġiba tal-membri parlamentari. L-abbozz tal-liġi tal-standards għal-membri parlamentari tinkludi wkoll il-ħatra ta' kummissarju li jrid jinħatar biqbil bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Nemmen li ħanaħtru il-fatt li ħanaħtru kummissarju tal-standards, again 2/3 tal-Parlament, ġifier mhux ħajkun vot marġinal, imma ħajkun hemm għandek bżonn 2/3 tal-Kamra, dan huwa fih innifsu wkoll huwa landmark. U kol ħajkun hemm stabbilit kumitat li jkun qed jirregola dawn l-standards.